Taqbel li dan huwa budget soċjali, budget li jagħti każ anki dak li kontu tajdu intom bħala Caritas? Bħala Caritas nemnu li dan il-budget ħaniġbru f'sentenza waħda, Karl. Il-vuċi taż-żgħir qed tinstema'. Però nemnu wkoll li dan huwa biss l-ewwel pass. U allura naħseb li dan huwa l-ewwel budget li fuq jridu jkomplu jinbnew anke ċertu miżuri oħrajn. Sewa. Affarijiet li bħala Caritas nilqgħu b'sodisfazzjoni hija anke il-bidla fl-approach lej persuni benefiċċji soċjali. Qabel smajna ħafna drabi kemm daw il-persuni nisimgħuhom insomma qed jabbużaw mill-benefiċċji soċjali. F'dan il-budget smajna li l-benefiċċji soċjali għandhom ikunu iktar adegwati. Aħna wkoll sodisfatti l-fatt illi il-Ministru kien anke ċar li l-persuni fil-faqar bħalma il-ġimgħa l-oħra mhux biss fir-riskju tal-faqar mhumiex riżultat ta' deċiżjonijiet ta' negliġenza, imma kien hemm anke l-Ministru li semma 4 kawżi partikulari fosthom nuqqas ta' xogħol, nuqqas ta' dħul baxx, anzjanità u wkoll problemi ta' saħħa. U naħseb dik hija trend interessanti li aħna bħala Caritas nilqgħu. Juri wkoll li l-Gvern ħass illi għandu jintervjeni. Il-tkabbir ekonomiku waħdu mhux dejjem huwa biżżejjed biex jilħaq l-iktar faxex baxxi tas-soċjetà. U għalhekk naħseb il-fatt illi anke l-Gvern intervjena fil-mekkaniżmu tal-kola illi minn 116 tela l-175 turi l-importanza li Permetti li ftit, għax il-bira fil-għaxija, l-employers għalu l-uniku ħaġa li kellhom ta' kritika kienet illi il-kola ftemna li tkun ta' €1.16. Il-gvern intervjena u tellaħħal €1.75. Il-deputat Prim-Ministru forsi jrid jgħid xi ħaġa dwar dan. Naħseb li naqbel mal-li qed jgħid Sur Mackay, żewġ affarijiet. Waħda li dan għallu xi jsir ħafna, ġifier meta qal dan huwa l-bażi, dan huwa l-bażi, dan huwa l-bidu, però dan huwa bidu qawwi. U bidu qawwi li indirizza diversi faxex tas-soċjetà. Fuq il-kwistjoni tal-cost of living, aħna derinna li kellek €16, il-mekkanizmu tiegħu aħna maħniex ħammissu dal-formola, però kif sar qabel, sar l-aġġustament biex jirrifletti iktar il-bżonnijiet li għamillum. Ekku. Leonid, li kieku hemm miżura partikolari f'dan il-budget illi lilek għajt għall-erwieħ saret x'inhija? L-ewwel qabel kollox il-fatt u din xi ħaġa li laqtitni ħafna li kien hemm ċertu miżuri illi laqtu ċertu persuni u familji illi mhux ħafna drabi ikunu setturi voċiferi ħafna. Per eżempju, il-pensjoni tal-wens. Għandek kien hemm anomalija partikolari li ftit jew xejn qatt tkellimna dwarha ta' persuna li hija miżżewġa u li ħsieb il-persuna ta' magħha. Naturalment daw ħafna drabi ma kinux eliġibbli għall pensjoni tal-wens. U naħseb din hija raġuni għalfejn ċertu miżuri li mhux dejjem ħafna drabi ġorru setturi voċiferi magħhom imma xorta ġew inklużi f'dan il-budget. Naturalment, bħala Caritas għandna wkoll ċertu punti li wara l-budget inħossu li kien hemm anke ċertu diżappunti. Fosthom li ma kien hemm xejn li semma fil-qasam tal-ikel. Meta nafu li dan huwa spiża sostanzjali għal familji, speċjalment dawk bidħul medju jew baxx, u li nafu li mill-istudju li ħarġet il-Caritas l-ispiża tal-ikel hija waħda sostanzjali. Xi ħaġa oħra li rrid insemmi hija li spejjeż relatati ma' toiletries bħal deodorants, bħal perfumes, bħal make-up, bħal hair products, dawk jista' jkun li ħajintlaqtu wkoll ċertu familji li huma bidħul baxx. Mhix hemm kien jitlu Leonid, biex imkien il-gvern irid iddaħħal xi ħaġa, issa dawn il-prodotti jekk mi żball korreġini anke il-Deputat Prim-Ministru kienu diġà melquta minn eco tax u issa nbidlet f'sisa, nbidlet f'sisa, jiġifieri jekk kien hemm aġġustament, kien aġġustament minimu ta' xi 3 ċentesmi dirli u xek. Ekku l-effett kien minimu. Ekku, kompli. Tista' tkompli, Leonid. Tinsemmi wkoll b'mod pożittiv ħafna hija l-qasam tal-pensjonijiet għaliex għandek
pensjonijiet, speċjalment dawk fuq il-pensjoni minima garantita, illi dik tkun qiegħda tintlaqa għaliex nafu illi ħafna drabi il-pensjonanti tagħna għaddejjin minn sfidi soċjo-ekonomiċi illi forsi ftit ta' snin ilu ma konniex qegħdin naraw. Għaliex nafu illi l-ispejjeż relatati mal-anzjani iktar ma jikbru l-anzjani iktar jimmultiplikaw. U allura naħseb kienet miżura li nilqgħuha b'sodisfazzjon li kellna il-żieda anke jekk hija forsi hemm bżonn inkomplu nibnu fuqha, hija importanti li naraw. U l-aħħar ħaġa li xtaqtu li laqtitna ħafna bħala Caritas hija li tkellimna wkoll fuq li erġajna żidna dawk l-in-work benefit u supplementari. Sewa. Nafu illi ħafna drabi dawn l-għajnuniet jgħinu ħafna il-familji bitkull baxx. Għaliex ħafna drabi ikollhom spejjeż li huma iktar għoljin minn familji oħrajn fosthom affarijiet ta' mediċini, affarijiet ta' edukazzjoni, affarijiet ta' ikel u għalhekk nilqgħu daw b'sodisfazzjon. Leonid McKay, Direttur Ġenerali tal-Caritas, grazzi tal-ħin tiegħek magħna. Thank you.